Bl-uffiċċju ta' Identity Malta fil-bini tal-Isptar Mater Dei, l-affarijiet qed jitjiebu u qed jingħata servizz aktar effiċjenti. Dan l-aktar f'dak li għandu x'jaqsam man-notifiki u ċ-ċertifikati ta' twelid u tal-mewt. Fil-fatt, 90% tan-notifiki ta' twelid f'Malta daħlu f'dan l-uffiċċju flok fl-uffiċċju li jinsab f'Evans Building fil-Belt Valletta. Qabel ma kien hemm dan l-uffiċċju wara twelid jew mewt ta' persuna, dak li jkun kien ikollu jmur il-belt biex jinnotifika ħalli jinħareġ iċ-ċertifikat. Anton Sevasta, kap eżekutiv ta' Identity Malta, spjega magħna s-suċċess ta' dan l-uffiċċju f'Mater Dei li qed jagħmel l-affarijiet iżjed faċli għall-klijent. L-uffiċċju ta' Mater Dei ta' Identity Malta kien waħda minn dawn raġunijiet għala naħsbu li kienet importanti ħafna sabiex il-pubbliku jinqed aħjar. Illum, ovvjament ħafna mill-twelidiet isiru Mater Dei, għal daqstant dak in-numru ta' 90% fil-fatt jixed is-suċċess ta' dan l-uffiċċju. Apparti minn dan is-servizz, hemmhekk nofru wkoll is-servizz tal-imwiet, u nofru servizzi oħrajn bħal huwa l-emergency passport għat-tfal trabi li jkunu nqas ma' 5 snin. Vince Ledin li jieħu ħsieb ir-reġistru pubbliku spjega magħna li fi żminijiet diffiċli bħal ta' mewt wieħed ikun irid jirranġa l-karti anke minħabba proċessi bankarji u ta' wirt. Provajna nagħmlu fil-każ ta' ċertifikati tal-mewt u fin-notifiki tal-mewt huwa li nersqu naqriżiet lejn il-klijent. F'żminijiet bħal daw, żminijiet li ma tantx huma sbieħ, tajjeb li dak li jkun jeħles kemm jista' jkun malajr fejn hemm karti għax moħħu ma jkunx qiegħed fuq il-karti u fuq in-notifiki imma fuq ovvjament affarijiet oħra. Iċ-ċertifikat ta' twelid jew tal-mewt jista' joħroġ wara notifika fl-uffiċċju ta' Mater Dei u dan b'sempliċi applikazzjoni fuq is-sit online ċertifikati.gov.mt.